kollhom il-ġimgħa fil-għaxija u bid-dawl kullimkien diġà kullimkien imżejjen stel. Ninsabu ġewwa l-baħrija. Issa, jiena nissuġġerixxi li naqbdu u morru nduru. Lem. Immorru li lem. Tlaqna. Lem, law. Taflet, inti mur, itla fuq, inti mur wara u jien nisama. Hello. Ma nafx fejn qed tkellimni, hello. Tista' tiftaħ li please. Li tiftaħ li mill-ewwel tamma. Okay. Għax aħna nista noqogħdu ninkwetaw biex inbidlu. U fetħit li mill-ewwel proset. Mamma mija se jagħmlu għalija daw. Hello. Hello. Ejja qbes għalija Troj. Mela, hawnhekk hi mista nsaqsik x'qed mela x'inġed nara, hawnhekk hawn xaraban. Mela, la inti u l-klip tiegħek qegħdin taraw xaraban, li qed tarafni? Mela jiena stellinja u ġej biex intik sorpriża. Lesti ruħek bil-bagalja b'kollox, tajjeb, għax hawn mela nisa sirna nduru bil-bagalja mhux biskiż biss, biex tiġi magħnek inti trid ġewwa Livigno. Hemm ħafna snow, hemm ħafna djar sbieħ, affarijiet li aħna m'għandniex forsi nitilgħu fuq il-muntanja u ħafna klieb bħalissa. Qed iduru magħna. Mela jduru mal qed nitqgħu għax qed iduru ma' saqaj. Għax għadix filhom saqaj. Eżatt, qed iduru ma' saqaj Troj, impatt il-kamera person tagħna. Issa inti tixtieq tiġi magħna? No, thank you. Alright, mela issa kull ma trid tagħmel wara. Għanda warom, tax, tant inkun eċitata jilbok nila joħosra. Titmur. Li għaxidu minn kella. Alright, mela. A, B u C. ċe. ċe. Mela. Il-mistoqsija tiegħek tajt? Ġo Livigno, hemm cable cars? Iva. Omo xobija, proset! Mela, għandek il-bagalja biex inti tippakja? Din il-bagalja hija tiegħek, grazzi għal Samsonite u tista' tara x'ħad tippakja ġa fiha joqgħod mhux ħażin hawn ġew. Kull ma trid tagħmel nħarsu lejn flimkien u nkantaw da flimkien 1, 2, 3. Xarabank! Owejo! Owejo!